Sorry, sorry, sorry.
intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom. Il-mulej ma'kom. Nitolbu. Għatu iden mulej għat-talb li bil-ħrara kollha qegħdin nagħmlu lil-ħnina tiegħek. Inti jogħġbok issejjaħ ir-ruħ tal-qaddej tiegħek, Monsignor Viktor, minn din id-dinja. Daħħala fis-saltna taslimu d-dawl u għatija sem fil-għena tal-qaddisin tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Missier il-ħnina u Alla ta' kull faraġ. Inti tħobbna b'imħabba bla tmiem. Inti tbiddel id-del tal-mewt fis-sebħ tal-ħajja. Nitolbuk li tħares lejn dawn il-qaddejja tiegħek imġarbin bin-niket. Kun int mulej il-ken u l-qawwa tagħhom. Erfana minn dan is-swiet ta' qalb mill-biki u n-niket tagħna biex naraw id-dawl tiegħek u nġarbu s-slim. Ibnek Sidna bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-għawmin tiegħu għal-ħajja raddilna il-ħajja mill-ġdid. Għatina mela nitolbuk li aħna ngħixu ħajja tajba fuq dil-art biex wara l-mewt ta' ġisimna ninġabru mal-aħwa fis-sema fejn inti tixxotta kull dema minn għajnejna bi Kristu Sidna.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Ejju ninaqdu ma' Dun Viktor fil-fidi tagħna f'Ġesu li miet għalina u qam il-mewt għalina. Sew jekk ngħixu, sew jekk immutu, aħna tal-mulej. U niftakru fil-klim li għallimna saċerdot Qaddis Malti, San George Preka. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. U nimmaġina l-Dun Viktor illum dal-klim jgħidhom u jiltaqa' mal-mulej wiċċ in wiċċ. Grazzi, aħfirli. U aħna ninaqdu miegħu f'dan l-innu ta' gratitudni. Narfu li aħna bnedmin li il-mewt għalina mhijiex l-aħħar kelma, imma bieb għal-ħajja ta' dejjem. Din il-fidi li dalgħodu laqatna hawnhekk biex inselmu wieħed minn ħutna li huwa assis għal dejjem, li kien għaddej tal-poplu u profeta. Ħuti. Fiduċja kbira fil-ħniena ta' Alla li Dun Viktor għallimna jew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixtraq il-misteri għaddisa. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej intażilt lil qaddej tiegħek is-saċerdot Dun Viktor għas-servizz imqaddes tiegħek fid-dinja. Ilqgħu issa għal dejjem fil-għena u l-glorja tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, kolli miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Ġob. Kemm nixtieq li kliemi jinkiteb, kemm nixtieq li jitnaqqax fil-bronz, jew b'xafra tal-ħadid u b'milli taċ-ċomp jitniżżel għal dejjem fil-blat. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trap iqum. U wara li ntemm ġildi qod nimla laħam nara l-Alla. Lilu naraħ ħabib tiegħi. Dak li l-mħu għajnejja ma jkunlix barrani. Il-kelma tal-mulej.
Salm responsorjali. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jenqosni. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jenqosni. F'merat kollha ħdura iqiegħdni ħdejn l-ilma fejn nistrieħ u joħodni hemm ħajrejjaqni. Salm responsorjali. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jenqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax bil-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħi huma jwensuni. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-dewwa tiegħi. Biż-żejt tidlikli rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tjieba u l-ħnina il-jum kollha tal-ħajti. U nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. It-tieni qari. Qari mill-Littra lil-Lut. Ħuti b'Ġesu mela ejja nofru f'kull ħin lill-Alla sagrifiċċju ta' tifħir. Jiġifieri il-kelma ta' xuftejna li tistqar ismu. Tinsewx tagħmlu l-ġid lill-oħrajn u tqasmu bejnietkom dak li għandkom. Għax b'sagrifiċċji bħal dawn jitaxxa Alla. Oqgħodu għal dawk li jmexxukom u obduhom għax huma jassu fuqkom għal ġid tagħkom. Bħala nies li qed iridu jagħtu kont tagħkom. Hekk huma jaqdu dan id-dmir bil-ferħ u mhux biswiet il-qalb. Għax dan ma jkun jiswilkom ta' ebda ġid. U Alla taslim li bis-saħħa tad-demm tal-patt ta' dejjem qajjem mill-imwiet lil Sidna Ġesu li hu r-raj il-kbir tan-naġġ iwettaqkom b'kull ħaġa tajba biex tagħmlu r-rieda tiegħu. Ħalli jagħmel fina dak li jogħġob lilu b'Ġesu Kristu li lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Minna ma jgħix għalih innifsu u ħadd mu jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għall-mulej, jekk immutu għall-mulej. Sew jekk ngħixu, mela sew jekk immutu aħna tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ġesu qal, meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin, bħalma r-raj jifret in-naċ mill-mos. In-naċ jqiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu,
ejjew, imbirkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żżuruni. Imbagħad iwiġbuh il-ġusti, mulej jgħidulu, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik, meta rajnik barrani u lqajnik, jew eri u libbisnik, meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk. U s-sultan iwiġibhom u jgħid, tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawħuti għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xellug, morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu, għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont eri u ma libbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh, mulej jgħidulu, meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ, jew barrani jew eri, jew marit jew fil-ħabs, u aħna ma waqafniex miegħek. Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom, tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawk iż-żgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. Il-kelma tal-mulej. Lilu naraħ b'ħabib tiegħi, dak li jilmħu għajnejja ma jkunlix barrani. Dan il-kliem joqgħod tajjeb fuq fom Dun Viktor u jagħmel il-pass trement tal-mewt u jgħaddi għal ħajja ta' dejjem. Fuq min qiegħed jitkellem Dun Viktor? Lilu naraħ b'ħabib tiegħi. Qed jitkellem fuq Alla, għax il-ktieb ta' Ġobb li minnu qrajna fl-ewwel qari jagħtina din iċ-ċertezza li hija l-qofol tal-fidi tagħna. Jiena naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trap iqum wara li jintemm ġildi għodni bla laħam nara l-Alla. Lilu naraħ b'ħabib tiegħi. Kemm ħaġa sabiħa l-aħwa li llum niġġeddu l-koll flimkien f'din il-fidi li l-laqa tagħna ma' Alla hija laqa ma' ħabib. Lilu naraħ b'ħabib tiegħi. Imma fuq fom Dun Viktor joqogħdu wkoll il-kliem li jikkonkludi l-qari tal-lum minn Ġobb. Dak li jilmħu għajnejja ma jkunlix barrani. X'irid jgħid l-awtur tal-ktieb ta' Ġobb? Qed jgħid li qed jiltaqa' ma' Alla li hu ħabib tiegħu, imma qed jiltaqa' ma' ħabib li kien jafu tassew, li ma kienx barrani għal ħajtu. Dan il-kliem seħħ fil-ħajja twila u għażiża ta' Dun Viktor u llum ta' dan nixtieq ngħidu grazzi lil mulej. Għal Dun Viktor, il-mulej, il-ħabib u d-difensur tiegħu, dak li qed jilmħu għajnejh bħalissa fil-misteru tal-eternità mhuwiex barrani għalih. Dara jgħix fil-preżenza tiegħu.
ħass is-sejħa tiegħu ta' Alla li jkun saċerdot. Imwieled fil-belt kospikwa Bormla, imħaddan mid-devozzjoni lejn l-Immakolata, tgħallem ukoll iħobb il-fqir u l-batut. U sejħa tiegħu kibret fl-ispirtu ta' totja tiegħek innifsek. Kienet totja straordinarjament sabiħa. Litra l-lut li qrajna minna wkoll illum tispjega din l-otja f'terminu ta' sagrifiċċju. Ħuti b'Ġesu mela ejjew nofru f'kull ħin lil Alla sagrifiċċju ta' tifħir. Jiġifieri l-kelma ta' xoftejna li tistqar ismu. Il-kelma ta' xoftejna. Għal ħafna minna l-ewwel laqgħa ma' Dun Viktor kienet permezz tax-xandir. L-ewwel laqgħa tagħna miegħu kienet fil-vuċi kalma, irpużata, profonda tiegħu. U jfarraċ mijiet u mijiet ta' Maltin u Awċin li ta' kull ġimgħa biħġarhom kienu jistennew dak l-appuntament fuq ir-rediffusion biex jisemgħu il-kelma ta' Dun Viktor. Ma konniex għadna narawh wiċċ imwiċċ fuq it-televiżjoni, imma dik il-vuċi li tidħol fil-qalb tiegħek u twassal il-faraġġ u l-kelma tal-mulej kienet vuċi li kellna qaċċ għaliha għax kienet il-vuċi ta' ħabib, il-vuċi tal-imħabba. Tinsewx tagħmlu l-ġid lill-oħrajn u taqsmu bejnietkom dak li għandkom. Sagrifiċċji bħal dawn jitaxxa Alla. Is-saċerdot bħalma kien Dun Viktor li huwa msejjaħ biex joffri s-sagrifiċċju irid l-ewwel nett jistqar l-imħabba tiegħu bil-kliem imma wkoll jagħmel il-ġid lill-oħrajn. Aqsmu bejnietkom dak li għandkom. Dun Viktor fis-saċerdozju tiegħu tgħallem ikun raj u għaddej. Ta' ħajtu bħalma jagħmel ir-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. U peress li fil-ħajja twila tiegħu għal ħafna snin kellu responsabiltajiet ta' tmexxija, illum il-mulej ukoll jitolbu kont ta' dawk in-nies mijiet li l-mulej fdalu. Il-mulej laqqaħħom miegħu biex bil-ħarsa ta' dan ir-raġel għaref u meqjus jiltaqgħu mal-ħarsa tal-mulej. Illum il-preżenza tagħna, id-deċiżjoni tal-Gvern ta' Malta li jagħti sinjal konkret ta' gratitudni u rispett huma xhieda. L-laqgħa ta' ħafna minna ma' Dun Viktor kienet laqgħa ma' xi ħadd li qalbu mħeġġa bl-imħabba tal-mulej u bil-ħniena tiegħu. Alla taslim li bis-saħħa tad-demm tal-patt ta' dejjem għajjem mill-imwiet lil Sidna Ġesu li hu r-raj il-kbir tan-naċ iwettaqkom f'kull ħaġa tajba. U Dun Viktor, saċerdotu għaddej, twettaq
f'kull ħaġa tajba. Ġenerazzjonijiet ta' studenti fis-seminarju u ta' seminaristi fil-formazzjoni tagħhom għas-saċerdozju iltaqgħu mal-ħarsa tiegħu, mad-dixxiplina tiegħu, mal-imħabba tiegħu. Imma kienu xut ukoll bħalma kienu xut il-kuruturi tas-seminarju ta' dak iż-żmien illum il-kurja tal-Arċisqof ta' mijiet ta' żgħażagħ li b'mod speċjali wara l-eżerċizzji tar-randan li kien jorganizza f'ambjenti enormi biex jidħol kulħadd kienu mbagħad ifittxu ħall-pariri. X'kienu jiġu jfittxu? Tant mijiet ta' żgħażagħ, ta' nies imtaqlin bil-ħajja. Kienu jfittxu kelma ta' faraġġ, qalb li tisma', għajnejn li jagħtu kalma u serenità, parir li dawwal il-moħħ u jagħti sabar fejn hemm bżonn is-sabar. Don Viktor ma kienx biss assis u għaddej, imma fuq l-eżempju ta' Ġesu li huwa assis għaddej kien ukoll profeta. Kellu l-kuraġġ jindika il-pjagi tal-pajjiż, mod speċjali il-pjagi li jimbtu mill-vizzju u d-dipendenza, u mhux biss jimmarkhom imma jfejjaqhom. Għax kultant faċli tgħid li għandna ferita, iżjed diffiċli ixxammar il-kmiem u tagħmel xi ħaġa. Waqt li llum insellmu lil dan ir-raġel, dan is-saċerdot, dan il-patriot ta' vera, Malti ta' vera, illum insellmu wkoll lil kull min għenu fl-inizjattivi tiegħu, fil-ħolm tiegħu, biex ix-xewqat tiegħu li jkun il-fejqan tal-ferita, mhux il-kawża tal-ferita, il-fejqan tal-ferita. Dik kienet il-ħolma ta' Don Viktor. Dan il-fejqan iseħħ realtà. Illum huwa d-dover tagħna l-aħwa nistaqsu lilna nfusna. Don Viktor x'jixtieq jgħidilna u jħallil din l-art u jibda l-ħajja ta' dejjem. L-ewwel nett qed jgħidilna li għandna post lest għalina. Imma li bħalu irridu nippreparaw għalih billi nkunu nies ta' qalb tajba għal xulxin, li naħfru lil xulxin, nadru lil xulxin, nifhmu lil xulxin. Ma nħarsux lejn l-uċuħ, imma nħarsu lejn il-qalb ta' xulxin u naħdmu għall-għaqda ta' pajjiżna. Don Viktor illum jitloq fuqna il-barka li Don Karm semma fl-innu Malti, il-barka tad-den, tas-saħħa, tal-għaqda, tas-sliem. Don Viktor kien profeta meta f'kull persuna li ltaqa' magħha ra ixbija qaddisa tal-imgħallem. Kull ma tagħmlu ma wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. U għalhekk Don Viktor kellu l-kuraġġ jgħallimna li aħna fejn aħna fit-triq ta' ħajjitna hemm dejjem kelma ta' tama. Hemm dejjem l-opportunità li tintrefa mill-abiss u tibda ħajja ġdida. Tħallix il-kultura tal-iskart tkiddek. Ifhem u emmen fid-dinjità tiegħek
inħall mill-vizzju u tħalli l-ebda seduzzjoni tal-kultura dominanti. Tjasrek bil-vizzju u x'inhu, kemm jekk hu droga, kemm jekk hu ir-reba tal-flus, kemm jekk hija l-użura, kemm jekk hija il-prostituzzjoni. Dun Viktor, lil ħutna mifnijin bil-jasar tal-ħajja tom kelma ta' kuraġġ u bieb minn fejn jgħaddu għal-ħelsien. Lil min jikkawża dan it-turufnament fisem Dun Viktor ngħidilkom, il-flus li tagħmlu minn fuq id-droga, minn fuq il-prostituzzjoni, minn fuq l-użura huma flus misħutin. Huma ktajjen li jasrukom. Iqfu għamlu l-flus mill-jasar taż-żgħażagħ u tal-vulnerabbli tagħna. Dun Viktor kellu kelma kalma imma soda. Bħal kirurgu li jaf fejn qiegħda l-ferita u jaf x'inhija l-kururġija neċessarja. Lil min qed jagħmel il-ħsara liż-żgħażagħ tagħna ngħidlu biddel ħajtek. Aħna għandna bżonn il-ġid u l-progress, imma mhux fuq il-katavri taż-żgħażagħ tagħna, mhux fuq il-futur ta' pajjiżna. Jekk qegħdinaw illum, qegħdinaw il-kol kemm aħna maqudin flimkien biex il-Dun Viktor solennement inweduh li dak kollu li prova jagħmel fostna, il-ħidma kollha tiegħu inkompluha, insaħħuha u l-kelma tiegħu nożżuha u ngħixuha. Għatihom u lejl mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fi sliem. L-aħwa eżis imdawlin musaħħin mill-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu jew nitolbu lill-Missier bi Kristu Sidna ħalli jisma' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja kollha imxerda mad-dinja biex tkompli twassal dejjem kullimkien is-sejħa tiegħek biex nissieħbu miegħek fil-ħajja ta' issa u ninaqdu miegħek fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-ordnijiet kollha tal-Knisja biex b'fehma waħda u qalb waħda bejniethom ikomplu fid-dinja il-ħidma tal-Apostli avdata lilhom minn ibnek Ġesu. Sejjaħ żgħażagħ u tfal biex jimxu warajk u jaqduk fil-ħajja saċerdotali, reliġjuża u missjonarja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex bis-seta avdata lilhom u bl-imħabba li ġejja minnek jaħdmu dejjem għall-ġustizzja u sliem fost il-popli kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-morda u għal kull min għaddej minn żminijiet ibsa biex jaqdu id-batija tagħhom ma' dik ta' ibnek Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja.
nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għal-familji kollha biex imħeġġin mill-kelma tiegħek u mqawwijin mill-imħabba tiegħek ikunu ambjent tajjeb u sod fejn it-tfal u żgħażagħ jikbru u jimmaturaw bħala ċittadini xierqa u nsara tajbin. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għalina l-koll li nġbarna biex nitolbu għal qaddej tiegħek is-saċerdot Dun Viktor li inti sejjaħtlu minn din il-ħajja għal ħajja ta' dejjem biex bil-mod kif ngħixu fuq din l-art inħejju ruħna sewwa għal ħajja miegħek fl-eternità. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U Alla li tara fl-ħsibijiet u x-xewqat kollha tal-bnedmin ilqa' dawn it-talbiet tagħna u kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina u saħħaħna biex nagħmlu biss u dejjem dak li tixtieq minna inti bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U
Alla li tista' kollox il-qaddej tiegħek is-saċerdot Dun Viktor din id-dinja kien amministratur fidil tal-misteri qaddisa li qegħdin niċċelebraw. Bis-saħħa tagħhom għamel li issa jarahom fid-dawl tal-verità tagħhom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mistier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Biex feġġet għalina t-tama tal-qawmien għallena. Hekk li aħna għatlim niktin għax nafu li għandna mmutu, nitfarġu bil-weda ta' ħajjoħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemnu fik mulej l-ħajja ma tintemx imma tinbidel. U mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art titħejja lina mara għal dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Sanctus, Sanctus, Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulejk fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha. Wejtaħħa f'imħabba flimkien mal-Papa Franzisku
ma' Charles, ma' jisor Joseph, jisqik kolli u mal-ministri tijak kolla. Ftakar fil-qaddej tiegħek is-saċerdot Dun Viktor li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kifu bil-mamudija mitfibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, mal-Arus ta' San Giusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-aqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi dnubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. U Alla issa li tqarbilna bis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk tħenna l-qaddej tiegħek Dun Viktor. Ilqgħu fis-sema biex jara fil-verità sħiħa tal-misteri tiegħek li inta fdajtlu biex jamministra fuq din l-art bi Kristu Sidna. Amen. U tieżis tan sara li aħna namlu dmirna lejn dan ħuna Dun Viktor li ħallina. U dimalla kulħadd jgħix. Nitolbuh mela bil-qalb biex lil dan il-ġisem dajjef ta' ħuna li aħna sejrin irrodduh lill-art jerġa' jqajmu qawwi u sħiħ fost il-qaddisin tas-sema u jdaħħal ir-ruħu fil-għena tal-maħturin tiegħu. Ħajħenna għalih f'jum il-ħaq, jifdih mill-jasar tal-mewt u jaħfirlu ħtijietu kollha. Jerġa' issa jitħabbeb mal-missier u jerfa' fuq spallejh ir-raj it-tajjeb. Ħajnaqat mal-erwieħ qaddisa li qegħdin madwar is-Sultan ta' dejjem biex jistħoqlu sehem mal-qaddisin u jitenna fil-ferħ ta' dejjem. Qaddisin ta' Alla, ejnuh, anġli tal-mulej jew il-qoħ, ħudu magħkom lir-ruħu, wasluha quddiem Alla l-għoli. Ħajilqa' Kristu li sejjaħlek għal warajh. Ħajqeduk l-anġli fih dan Abram. Ħudu magħkom lir-ruħu, wasluha quddiem Alla l-għoli. Għatija mulej il-mistrieħ ta' dejjem u d-dawl ta' dejjem jiddi lilu, wasluha quddiem Alla l-għoli.
Missier l-aktar ħanin rikmandawlek ir-ruħ ta' Huna Dun Viktor. Aħna għandna tama qawwija li hu bħal dawk kollha li jmutu fil-għaqda ma' Kristu għad jerġa' jqum għal ħajja miegħu fl-aħħar jum. Aħna nrodulek ħajr għal ġid kollu li int fawwart fuq dan il-qaddej tiegħek matul ħajtu bħala sinjal għalina tat-tiba tiegħek u tax-xirka ħinja tal-qaddisin fi Kristu. Għalhekk mulej fil-ħina tiegħek ħati witen għat-talb tagħna. Iftaħ bwieb is-sema għal qaddej tiegħek. Għamel li aħna wkoll li għadna hawn infarġu lil xulxin bi kliem ta' fidi sa mal-kol flimkien niltaqgħu ma' Kristu. U hekk inkunu għal dejjem miegħek u ma' dan Huna bi Kristu Sidna. Ħajwasluk l-anġli fis-sema, ħajlqgħuk hemmhekk il-martri u jdaħluk fil-belt qaddisa ta' Ġerusalemm. Tilqek il-qtajja tal-anġli, ħajkollok il-mistrieħ ta' dejjem ma' Lażru li kien fqir, għax il-mulej jgħid, jienu l-qawmin u l-ħajja, kull min jemmen fija u koll jekk imut ikollu l-ħajja u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Nixtieq nirringrazzja lill-Gvern ta' Malta, lill-Istat li joġbu iddeċida jonora il-memorja ta' Dun Viktor li ħidma tiegħu. Nirringrazzja lilek, Aziz President ta' Malta, lilek Prim Ministru, l-Speaker, il-Prim Mħallef, il-Kap tal-Oppożizzjoni, lilek President tal-Parlament Ewropew, tant personalitajiet distinti, ma fuq kollox dilkom ħbieb ta' Dun Viktor li ħabkom u ħabbejtuh. L-aħħar kliem tiegħu f'daw l-aħħar ġranet kienu dejjem fuq l-imħabba. Il-kelma ta' fuq fommu għal kull wieħed u waħda minna kienet inħobbok. Illum fisimkom lil Dun Viktor ngħidlu inħobbok. Grazzi Dun Viktor.
daqshekk it-tieni fader.